segwu one night stand, Elsa, jekk nerġgħu lura fiż-żmien. Kien hemm deċiżjoni waħda li ħadta f'ħajtek li kieku kont toħodha b'mod differenti forsi jiddispjaċejk li ħadta? Mistoqsija naqra diffiċli din. Jiena nipprova dejjem inkun pożittiva. Allora anke jekk forsi xi deċiżjoni ma kienitx perfetta, nara l-lat tajjeb tagħha. Ma jiddispjaċini minn xejn li għamilt. Tul il-karriera tiegħek bħala attriċi qatt kien hemm xi rwol li joffrulok però rrifjutajthom? Insomma, mhux ħafna. Jiena dejjem kont insaqs wara li nara l-iskript, għax dak importanti li l-iskript ikun jogħġbok u jkun adattat għalik. Kont insaqsi minn se jkunu l-atturi l-oħra, għax trid tkun komdu ma' minn qed taħdem. Però niftakar darba mhux imħabba l-atturi le. Kien hemm ilu ħafna dan, ilu ħafna. Kienet se ssir play u kelli suppost parti prinċipali u meta d-direttur ġi kellimni fuqha għalli issa ħanafżak għalli hemm xena għalli fej inti trid tinża il-blaws. Tinża il-blaws. Kienet importanti x-xena għaliex da żmien qed naraw ħafna xena li mhumiex importanti. Jinżaw ħafna ma jkunx importanti. Imma dik kienet importanti għall-istorja. U jien ħsibt ftit u mbagħad għad ir-reperkussjonijiet li sta jkollu fuq ix-xogħol, fuq il-familja, fuq in-nies u rrifjutajt. Għax tkun tal-lema? Eżgur. Però kieku taħseb li din l-opportunità dak iż-żmien għax tullum, l-opportunità tiġi llum, kont ta' dik l-età llum, x'taħseb li kont tagħmel? Kont naħsibha, kont inkun tentazzjoni kbira, però still ma kontx nagħmilha. Elsa, tirreferi kif in-nanna tiegħek hija tinnihom għalik u kif in-nannu għalmek ħames lingwi. Innannu propjament l-Ingliż li kien ikkonċentra fuqu, għaliex il-lingwi kważi kważi. L-air conditioning qed jagħmel li ħażin. Skużana. Il-lingwi kważi kważi fil għalija ġew naturali għaliex l-Eġittu. L-Ewropej li kien hemm Franċiżi, Griegi, Italjani u hekk kienu jkunu flimkien. U inti mingħajr ma trid il-lingwi titgħallimhom. Il-Franċiż kienet iktar importanti. Italjan il-papa tiegħi kien Taljan, allura kienu jkellmuni bit-Taljan ukoll. Il-Malti, il-mama Maltija volja twildet l-Eġittu wkoll. Konna nitkellmuh ukoll. Jiġifieri daw naturali ġew, però n-nannu dejjem kellu l-idea li se nerġgħu niġu Malta. U kien jaf li Malta l-Ingliż huwa importanti. Allura kien joħodni u jallimni, u jallimni l-Malti. Iktar kmin semmejna li trabbejt. Jallimni l-Ingliż. Iktar kmin semmejna li trabbejt il-bot minn missierek, però xorta waħda kellek kurzita biex issir taf minnu li żomm mal-oriġini Italjani tiegħek. Skur, jiena kont naf minnu u kont naf jiġifieri l-familja minni u kollox, però mħabba taf inti speċjalment dak iż-żmien jekk ikun hemm xi ħadd jissepara, iżommu bot minn xulxin. Però. Kien żmien fej is-separazzjonijiet ver ma kontx tisma' bihom. Però insomma l-Eġittu kienu iktar naqra avvanzati. Nimmaġin. Però ġi żmien li jiena kont għad nitfajla u rrit inkun close naqra ma' din il-familja oħra li għandi għax. Avolja ma kellix ingergeri għax il-nanniet kienu role model tal-ħaġa għalija, kemm in-nannu kemm in-nanna. U ktibt il xi ħadd komuni illi kien jaf lilna u kien jaf il-familja wkoll u tlabtom l-indirizz tal-familja Romej. U ġejt inkuntatt ma' tzija tiegħi oħt il-papa li mill-ewwel rispondietni u ġew Malta. It-tzija ġiet Malta, il-kuġini ġew Malta. It-tziju ġi Malta, ġifieri, però l-papa kien laħaq miet dak iż-żmien. U meta rajthom hekk rajtek tiġbaħhom hekk rajt similaritajiet? Ħa ngħidlek. Hemm u ma hemmx similaritajiet, hemm ftit minn mamma u minn naħa tal-papa. Però jiena darba saqsejt it-tziju għatlu x'in iżjed jiena għatlu għatlu Italjana u Malteżi. Għalli kwando ti gwardo sej Italjana. Ma kwando apri la bocca sej Malteżi. Stema Maltija. Elsa wasalna s-sezzjoni l-iktar favorita tiegħi is-sezzjoni tat-telemoment. Oh, tajjeb.
تكون اونست معايا متى تكون الدار تحط اوتك رلاساتا بالكوترا اوك ما اسنسس ما تعرف الحاجه فافوريتا ورا البيتورا لنوتك رلاساتا على التلفزيون يا ما يفرض عشان مو قد نديا شيء وفي الفاتنت مو قد نديا شيء لا نرى الاول ستاسيون فيزا هدنا انا راه ما مش تابع ما سيكون نخليكم عشان نلتقي او كوارتو Forse morde cosa ha già varra. Da sei qua lei? Sei da Jimmy Jack. Ma ne stai sti fem. Da sa, chi gustai da dodo? Rifletta, attat. Mek edin naraw kon fi s-serje triq wahdek mu s-serje s-bal. Iva, iva, La triċi Deniz Mintov. Deniz, he, u l-mibki Charles Arrigo. Ah, dek ħbib pero ma t-turi l-kon taħde maħħu fuq il-palka? Tajna daq xej billi ma d-nix fuq il-palk, pero għandi ħbib iġifiri baqaw deħ ħbib tijar ta' drama unit, għaxin aspiċajt teacher drama unit, nallem drama, għajt in kuntat maħħom. Tony Kassarderin, per eżempju, għandi kuntat ħafna miegħu. Anke ġili għamilna xi laqa għal xi ħadd jew se jitlaq jew hekk ukoll u rġajna tajna. Terġgħu tilqgħu kollha. Ovvjament immaġina minn jaf kemm issemmu rakkonti, minn jaf kemm issemmu le. Tiftakar pereżempju kemm taqna. Dakinhar li ġarek? Dakinhar li ġarek dejjem taqla l-memorja, ġara dok kunu l-isbaħ. Momenti, Elsa, kif kollhom il-ġurnata jiġi ħadd fuqek u jroffrilek programm televiżiv jew rwol televiżiv. X'tagħmel tagħmlu? Ngħidlu grazzi ħafna, onorata, imma le. Iġveri dik hija d-deċiżjoni finali. Eżatt, issa ħajja oħra. Ħana naraw naqra t-istazzjon fejn se jħodna. Ġenituri d-dar qegħdin jgħidu leħ rġajna nisimgħu ta' Frozen għax min jaf kemm il-darba sema. L-isem ta' Elsa sar vera popolari. Però fi żmieni le ta' kienu jaraw Trump Elsa imma Elsa ħaġa oħra ġifier. Kien Trump ħafna, però se qed nisma' ħadd kanta. U niftakar jiena mina m'iniex mużikali xejn. U meta konna drama unit konna nagħmlu shows għat-tfal. U ġieli kienu jkolli katta. Allura darba minnhom kelli nanni. U kont inħawad. Allora kien jiġi qed idoq, pereżempju, Paolo Portelli jew Ġovan u jagħmel li ibda u mbagħad niġi jiena. U mbagħad naqbad miegħek jiena flok inti taqbad miegħek. U sħabi kollha fil-wings. Jiet u kollha jiġu jiġru ħajaraw jien se nagħmel. U darba kien hemm show ukoll kont suppost inkun il-feri ta' Pinokkio u sur bassa minnodi xi nħajjara li ma' song sejtina. Wara li semani, għalli, le il-ferri mandissom. Mandiċ għal-fejt kalta. Min jaf kiku l-studenti tijak, kollum il-ġurnata da kalli, ma l-studenti tijak li għandhom il-teacher jisima Elsa, min jaf kem kienu jkunu onorati kiku. Insomma, pero l-studenti għandi memorji zbiħ ħafna taħħom, għadni naraw bissa kultan, anki fuq il-Facebook. U meta jajtulek, xie jajtulek? Elsa, u jajtulek bkun jom tal-professjoni. Skola, ġifiri. Le, meta jaraw kellum il-ġurnata. Elsa, kullħat Elsa jajdli. Semmejni ktar kminu koll imħabba kbira li għandek għall-annimali. X'ismu dak li mqareb li għandek id-dar? Pudinu. Pudinu, għak jismu? Veru mqareb. Ħafna mqareb. Immaġna li jżom lok ħafna kumpanija u koll. Ok, fil-ħin kollu nkelmu. U dak l-unika kreatura jgħidu l-kelb li tamillu x-tamillu jgħibba jħobbu kux vera. Fil-realtà u vera. Veru. Grazzi Elsa, nirringrazzjak ħafna għal darba ħra ngħidlek kemm jien onorat li aċċettajt l-istedina għal din l-intervista. Nixtieqlek il-kumplament tas-sera tat-tajba. Sabiex nirringrazzjak tal-isibt il-ħin sabiex tiġi tingħaqad miegħi għandi ftit rigali Zara lik. Grazzi għal Privé għalik għandha voucher sabiex inti tkun tista' tieħu ħsieb tieħu servizzi mingħand Privé hairdressing. Aħna minn hawnhekk nirringrazzjaw lil Privé u lil Marjel. Grazzi għal Berokka għalik għandna skorta ta' vitamini Berokka sabiex inti tkun tista' tafaċċa l-ġurnata b'aktar grinta u enerġija. Grazzi għal Berokka. Grazzi għal Dylan's House of Candy għalik għandna selezzjoni ta' candy. Dylan's huma l-espert meta qegħdin nitkellmu fuq Hello ma setax jonqos li Dylan's għalik jaslu selezzjoni ta' Hello tajjeb. Grazzi għal Regime għalik għandna voucher sabiex inti tkun tista' tmur tieħu trattamenti Regime tmur tirrilassa
U tieħu gost kif ukoll grazzi għal Mannarino Caterers, il-parti li jmiss il-catering ser ikun f'idej Mannarino Caterers. Grazzi għal Tresemme għalli kanna selezzjoni ta' prodotti sabiex tieħu ħsieb il-kura ta' xarek, aħna minn hawnhekk nirringrazzjaw lil Tresemme, kif ukoll grazzi għal Chelsea's għalli kanna voucher sabiex inti tkun tista' tmur għan Chelsea's u tagħżel parti mill-aħħar kollezzjoni tagħhom. Jiena nirringrazzjakom veru prodotti sbieħ, servizzi First class, grazie ħafna. Grazie. Il-minit wasalna akmini. Happy Christmas. Lilek ukoll, grazie ħafna, Elsa, grazie għal darba ħra tal-ġejta.